Nhar is-Sibt f'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni laburista l-ambjent Leo Brincat żvela każ fejn karkassi ta' annimali miġġuba mill-Afrika ta' fuq u li possibilment kienu mimsusa bil-marda tal-foot and mouth inħarqu fl-inċineratur tal-Marsa. Konferenza tal-aħbarijiet li ġabet ir-reazzjoni immedjata tal-MEPA illi kkonfermat li kienet taf bil-każ u li kienet qed tinvestigah. Ma' One News il-Ministru responsabbli mill-MEPA, Mario De Marco, ammetta li sar jaf biss b'dan il-każ wara li tkellmet l-Oppożizzjoni. Jiena rajt li affarijiet kif żviluppaw ruhom ġifieri meta kien hemm ovvjament disqarrija ta' l-Onorevoli Leo Brincat. Minkejja li dan il-każ tant huwa serju li l-MEPA ħasset il-ħtieġa li tiftaħ investigazzjoni, il-Ministru De Marco qal li ma jħoss li fuq dan il-każ huwa kellu jkun informat. Ma naħsibx li jkun sew illi awtorità għandha kull darba tal-erti għall-Ministru kull darba li jkun hemm xi ħaġa illi hija parti mill-operat normali tagħha. Mistoqsi jekk wara li sar jaf dan kollu daħalx fil-każ bħala Ministru, Mario De Marco wieġeb hekk. Inti dħalt b'xi azzjoni minħa tiegħek jew ħallejt il-MEPA? Assolutament xejn minn dan. Fl-istess ħin iżda l-Ministru sostna li l-investigazzjoni tal-MEPA dwar dan il-każ issa hija kważi lesta. Il-MEPA sens li qiegħda tagħmel investigazzjoni tagħha jekk msejjer żball għandha tingħala f'dawn il-ġranet. Wara li kien il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li talab biex tinħatar inkjesta indipendenti dwar dan il-każ, Mario De Marco qal li huwa qed jaqbel mat-talba ta' Joseph Muscat. Il-Ministeru tal-Affarijiet Rurali diġà għamla ċara li m'għandux oġġezzjoni li ssir inkjesta indipendenti, jien minħati għaj laqqas m'għandi l-ebda diffikultà li ssir inkjesta indipendenti.